Il-maratona li qed tittella Missio Malta toffri mument ta' ringrazzjament, tama u grazzja. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone meta żar il-maratona ġbir ta' fondi li qed tittella Missio Malta bit-tema il-qudiem bit-tama. Din il-maratona qed issir bilan li l-flus kollha li jinġabru jintużaw għal annobli propju biex isiru proġetti ta' edukazzjoni għat-tfal, proġetti ta' kostruzzjoni ta' djar, proġetti ta' bini ta' sptarijiet u aċċess għal kura medika, proġetti agrikoli u aċċess għal manadif, kif ukoll għajnuna diretta għal żgħażagħ li jħossu vokazzjoni reliġjuża. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tenna li din il-maratona toffri mument ta' tama li id-donazzjonijiet li jingħataw jistgħu verament jagħmlu differenza fil-ħajja ta' tant nies. U stqar li dak li tagħmel il-missjo huwa possibbli grazzi għal volontiera u n-nies li qed jikkontribwixxu permezz ta' qottijiet li jġibu tant ferħ u sodisfazzjon. Missio Malta ħadmet fuq xejn inqas minn 133 proġett madwar id-dinja. 75 minn dawn saru fi 13 pajjiż tal-Afrika, 5 fi 3 pajjiżi fl-Amerika t'isfel u 52 mifruxa f'10 pajjiżi fl-Asja. Permezz ta' din il-ħidma konkreta din l-organizzazzjoni qed tagħti lil eluf ta' tfal u komunitajiet sħaħ tama għal kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perici Kalaxxone appella lil poplu Malti Wawċi sabiex ikun ġenerus u jagħti d-donazzjoni tiegħu. Pella li kulħadd ma qed jismana fuq l-istazzjonijiet kollha illi mill-ġdid nieħdu din l-opportunità biex dar ringrazzjament din it-tama u daw il-grazzja nsarfuhom mod konkret fl-għotjiet tagħna. Din il-maratona bdiet fil-11 ta' filgħodu u seddu għaddejja sal-11 ta' filgħaxija. Il-qudiem bit-tama qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali kollha fosthom fuq Net Television.